Kumpanija lokali tagħti lok li toħloq l-istilu l-forma tal-lampa skont il-gosti tiegħek permezz ta' software online innovattiv. Din hija l-aħħar innovazzjoni mill-kumpanija Altern fejn permezz tal-riċerka u l-innovazzjoni qed jinħolqu ideat ġodda. Permezz ta' investiment fir-riċerka ġew investiti aktar minn €9,000,000 fi żvilupp ta' dawl LED immanifatturati lokalment u ddisinjati speċifikament għas-settur tal-isport. Kif ukoll ġie maħluq software innovattiv online bl-isem ta' shapelamp.com li hu finanzjat mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. Dan il-proġett ġie deskritt bħala eżempju ċar ta' innovazzjoni fl-aqwa tiegħu. Waqt żjara fl-uffiċini ta' Abertax fil-Mosta Technopark, il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici tenna kif din il-kumpanija li ilha waqfa 28 sena minn grupp Ġermaniż għarfet il-potenzjal ta' Malta fl-iżvilupp modern. Ġejna nżuru din il-fera ta' kumpanija Maltija li n-nies sejħula l-Abertax, jafuha bħala l-Abertax li għandha wkoll sezzjoni bbażata fuq riċerka u innovazzjoni fejn dawna jinnovaw jagħmlu r-riċerka foqsma li joqgħu l-ħajja ta' kuljum, pereżempju l-elettriku u l-enerġija. Dawna hemm diversi proġetti illi saru anke b'fondi tal-MCST u dan huwa xi ħaġa importanti ħafna bekk qed insaħħu ekosistema robusta ta' innovazzjoni. Din il-kumpanija kienet strumentali fl-introduzzjoni ta' teknoloġija solari flimkien ma' trasport elettriku għal Malta fejn introduċiet il-vetturi elettriċi f'pajjiżna lura fl-2003. Fl-aħħar 3 snin saħansitra l-kumpanija wettqet programm ta' investiment ta' €3,000,000 biex tkun tista' tilħaq l-irkejjen tas-suq internazzjonali u żżid is-saħħa tax-xogħol tagħha. Abertax bħalissa timpjega 166 persuna f'Kordin u fil-Mosta, 23 persuna oħra qed jaħdmu full-time f'kumpanija separata li tinsab f'Għawdex.